Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika s-sena li għaddiet f'pajjiżna kienu ċċelebrati 122 festa. Il-maġġor parti tal-festi kienu ċċelebrati kemm fil-Knisja kif ukoll esternament. B'kollox f'dawn il-festi ntefqu €1,500,000 matul is-sena li għaddiet. F'kull festa ntefqu medja ta' €12,155. 4% biss minn dawn il-flus intużaw biex jitħallsu xi persuni li jkunu għamlu xi xogħol. Persentaġġ li jindika l-għad kbir ta' volontiera li jipparteċipaw b'mod attiv fil-festi. Kważi terz tan-nefqa marret fuq il-banet u l-logħob tan-nar. Id-dħul minn dawn il-festi kien ilaħħaq it-total tas-sena ta' qabel dak ta' €1,300,000 b'aktar minn nofshom jinġabru mid-donazzjonijiet. L-istatistika turi kif l-att ta' persuni li jenu fl-organizzazzjoni tal-festi kien ilaħħaq 3,870. Żieda mis-sena li għaddiet b'ħafna minnhom ikunu rġiel fl-età ta' bejn 18 u l-64 sena. Bħala numru ta' parteċipanti attivi kien hemm 8,178 persuna. Il-banet matul is-sena li għaddiet daqqew f'aktar minn 450 okkażjoni.